Qegħdin hawn fil-post fejn għada se jseħħ qtil fuq mara ta' 36 sena, ta' 3 tfal. Għada żewġa joqtolha b'12 daqqa ta' sikkina u wara joqtol lilu nnifsu. Kont nisma'hom jiġġieldu ħafna, fimt, imma qatt ma ċempirt biex ngħinhom. Għada se nsiru nafu li l-mara kienet għamlet diversi rapporti lill-pulizija, tant il-raġel tressaq il-qorti fuq swat. Iżda l-każ kien għadu għaddej. Issa miegħi l-ispettur li għada mistenni jasal fuq il-post ftit wara li jseħħ id-delitt. Probabbli għada nsir naf li kien hemm ħafna li semgħu l-ajjat ta' din il-mara u ħadd ma mar il-pulizija. Lill-oħti kontili ninnota bid-daqqiet fuq ġisimha u kull meta provajt inkellimha tgħidli li huwa qajt u tivvinta xi skuża. Issa probabbli għada wara li joqtolha se jiddispjaċini iktar li ma kellimtix dwar is-sitwazzjoni ftaħtilha għajnejha jew xi ħaġa. Kif se tispjega li t-tifla x'ġara minn omma u missiera? M'għandix nispjegalha. Din it-tifla ħadd korrat kollox.